Il-kap tal-oppożizzjoni nqabad ukoll li ma kellux idea li fil-jiem li ġejjin firxa kbira ta' nies fosthom ħaddiema tas-saħħa u għalliema se jieħdu d-doża addizzjonali għal COVID-19. Wara l-istqarrija ministerjali tal-Prim Ministru fil-Parlament, Bernard Grech spiċċa jsaqsi hekk. X'pjanijiet madankollu Prim Ministru għandu l-Gvern biex iwassal it-tielet booster shot lil firxa mill-aktar wiesa' tal-popolazzjoni. Hawnhekk il-kap tal-oppożizzjoni nqabad li ma jaf xejn anke jekk sa ftit ta' sigħat qabel id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn preżenta pjan dettaljat ċar ta' kif se jkompli t-tilqim bid-doża addizzjonali tal-vaċin għal COVID-19. It-tnejn fil-għaxija fil-Parlament stess Chris Fearn spjega li mill-15 ta' Novembru d-doża addizzjonali tal-vaċin kontra l-coronavirus se tibda tingħata l-ħaddiema tas-saħħa lil carers fid-djar tal-anzjani, lill-ispiżjara lill-għalliema u lill-residenti u ħaddiema fid-djar residenzjali. Imbagħad fl-14 ta' Diċembru, id-doża addizzjonali tibda tingħata l-persuni ta' bejn is-60 u 70 sena biex bekk firxa wiesa ta' nies se jieħdu d-doża addizzjonali sal-aħħar ta' din is-sena.